Il-Maġistrat Nadin Lija għamlet dikjarazzjoni fil-qorti bil-miftuħ dwar lettra anonima ta' teddid li rċevet jumejn ilu u li dwarha infetħet inkjesta maġisterjali. Fl-ittra anonima saret ilha teddida li l-karriera u l-ħajja personali tagħha se jitkisru. Din l-ittra anonima waslet wara li l-istess maġistrat irrifjutat li tirrikuża lilha nfisha minn kawża relatata mal-Bank Pilatus. Il-Maġistrat għamlet referenza għal kodiċi li jitlob li meta membru tal-ġudikatura jirċievi ittra anonima jew xi komunikazzjoni li jkun fiha espressjonijiet insolenti jew offensivi, l-imħallef jew maġistrat m'hemmx għalfejn jaqraw il-kontenut quddiem il-qorti bil-miftuħ. Iżda jistgħu minflok jgħidu quddiem il-qorti bil-miftuħ il-fatt li jkunu rċevew tali komunikazzjoni u fi kwalunkwe każ jarfu lill-President ta' Malta bil-kontenut. Kien biex taqdi dan id-dover lil maġistrat Lija sejħet smigħ qabel id-data li kienet diġà skedata għax-xahar id-dieħel għas-seduta li jmiss. Fil-fatt il-każ issa jkompli jinstema' fid-data li kienet diġà stabbilita minn qabel. Intant l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura flimkien mal-Prim Imħallef ippubblikaw littra anonima li rċeviet il-Maġistrat Nadin Lija. L-istqarrija kienet tajt li minn informazzjoni li waslitilhom it-teddida kienet tajt hekk. Għadnilek biex twarrab. Issa oqgħod paxxar għana nkissrulek il-karriera u żwieġ. Kuntenta hekk? Darb'oħra obdi kif jagħmlu l-oħrajn. Omerta si, sfidare no. L-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura u l-Prim Imħallef għamlu ċara li tali intimidazzjoni u aġir huma kundannabbli u ma jista' jiġi qatt aċċettat f'soċjetà demokratika li tħaddan il-prinċipju tas-saltna tad dritt. Saħħu li l-ġudikant għandu jitħalla jwettaq dmirietu b'serenità u mingħajr ebda forma ta' pressjoni jew ta' biża' għalih personalment u għall-familja tiegħu. L-istqarrija komplet tajt li fil-waqt li l-ġudikatura tifhem u taċċetta li jkun hemm kritika dwar l-operat tagħha, dan qatt m'għandu jwassal għal pressjoni, intimidazzjonijiet u theddid fuq il-ġudikanti u l-familji tagħhom, bħalma seħħ f'dan il-każ. L-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura u l-Prim Imħallef esprimew is-solidarjetà tagħhom mal-ġudikanti kollha li jirċievu tali theddid u stidnu lill-awtoritajiet responsabbli tal-pajjiż sabiex iħarsu l-indipendenza u s-sigurtà tal-ġudikatura kif imiss.